Qari ta' kliem, set 1.5. Issa se naraw xi ħsejjes illi diġà nafu. Ftakru illi meta taraw il-ħoss ma tkarkruhx, jiġifieri jekk ngħidu imma mhux mee. Mela ejja nibdew. L-ewwel pass biex naqraw il-kliem. Jien se ngħid il-ħsejjes u l-kelma u intom se tirrepetu eżatt warajja. Ġ, E, J, ġej. Ġ, U, H, ġuħ. J, U, M, jum. O, R, S, ors. V, O, T, vot. It-tieni pass. Jiena se ngħid il-ħsejjes imma intom se tgħidu l-kelma. Waqt li jien nkun qed ngħid il-ħsejjes infakkarkom illi intom xorta tgħiduhom ġa qalbkom. Mela ejja nibdew tfal. Ġ, E, J, Ġ, U, H, J, U, M, O, R, S, V, O, T. Ejja ngħaddu għat-tielet pass. Jiena se nurikom biss il-ħsejjes, intom se tgħidu l-ħsejjes u se taqraw il-kelma. Wasalna għar-raba' u l-aħħar parti. Hekk kif taraw il-kliem ħa taqrawhom mill-ewwel. Issa għandna xi frażijiet għalikom. Wara kull frażi hemm stampa biex tkun tista' tkompli s-sentenza. Ġej qors xieħ kbir ħafna ħafna. Sura tkjut twil biex iħallsu għand il-ħanut tal-merċa. Iva jew le? Staqsiet l-għalliema lill-istudenti tagħha. Grazzi ħafna u saħħa likom.